L-liki kellek terġat mullura, terġat għamlu konx l stess? Muxeg biz, ċar, bix ki li ma dispieċini xejn minn dak li sar u nerġa' għamlu kollox kul ma'mil. din id-dekjerazzjoni tal-Prim-Ministru u Kap Nazjonalista Lorenz Gonzi meta kien jgħat jitkellem dwar l-iskandlu tal-BWSC. Lorenz Gonzi t-defenda l-kulmin bċimot għandu x-jaqsam jow kellu x-jaqsam mal-BWSC. Id-defenda l-azla tal-leħmejer. U l-involviment ta' Alex J. Trenter meta dan kien Chairman tal-Enemulta u fl-istess ħin impjegat ma' waħda mill-kumpaniji ta' Zaren Vassallo. Vassallo, il-benefattur tal-Partit Nazzjonalista, kien fost il-persuni il aktar marru tajjeb bl tal-BWSC. J. Trenter kellu konflitt ta' u kien imissru jirreżenja. Inti, ta' bel-madin id-dikjerazzjoni? Id-dawalx l-argument! L-argument tal-Partit Laborista kien li kien hemm il-korruzzjoni. Il-korruzzjoni ma riżultat Nixtieq li din id-domanda. F'rapport voluminus li dam jaħdem fuq u asħar xhur l-Auditur Ġenerali ma qalx li ma sabx korruzzjoni iżda li memx evidenza konklusiva ta' korruzzjoni. L-Auditur Ġenerali wasal għal din il-konklużjoni għaliex esponenti importanti f'dan il-kas naqsu milli jikkollaboraw. Fostom Joseph Mizzi, Li ftahar il-li żewġ zewċ, għal għandu kuntat mill qrib mal-politiċi f'awtorità. autorita. Iżda Gonzi id-defendiħ. Perretu, zammek mill-li tuħoll il l-akkużi tijaw il pulizija biex t Ara, ara t-tawieċ, t-tawieċ u kol anki fuq Jena, jena, peres illi imniħri il-familja Gonzi għanda wahda mill affarijiet ta marba tajjeb mal ma' l-fat li ħna inxommu min il-bot, all right? U xammejt min il-bot kienġej. Skont Lorenz Gonzi l-Auditur ġenerali ma' sab xejn ħazin fġow mitzi. Ma' la' mem xejn min dan li għetnajt jena li xmat muxa kommissarju tal-polizija u titlo biex investika li l-ġow u l akkużi li għamil ġow mitzi. Ejja mor, mu, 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 Għadin il-Furjan, erba passi bot, għadin. Titnajt il-ġaħat ti waslek. Ej, mela le, mela le. Titnajt in waslek issa, in waslek issa. Għaw, il-komissarju jgħata. Erba passi bot, għadin. Mur jek għandek raġun. Mur jek għandek raġun. Kiku kontin, ili li mort. Kiku kontin, ili li mort. Imma man tkomx raġun. Mux vera. Gonzi defenda l-David Spiteri Gingel, il-persuna li għazel l-kumpanija l u li tal-kontrat l-kumpanija BWSC li f-Malta ma' Zaren Vassallo. Inti ma xejn għazin l-David Spiteri Gingel, il-persuna li għazel l-kumpanija l ħmer il-persuna li kien involut floti ta' dan il-kontrat, wara li kien il-ċermen li għazel l-kumpanija BWSC għal-Power Station l-ġdida, issa konsolenta Zarem Vassallo, dilli l ma tħazbekx? ma xom mish inten. irrit fuq di suġġet naturalment għal il-ħin jaddi u ma jmiss laffariet il-tajbi. Ma kiex bis Lorenz Gonzi li deskriva l-mistoqsijiet ta' One News dwar il-kas BWSC bħala ħela ta' ħin. l ixtlada tal-intervista, il-ġurnal il-Nazzjon id-deskriva bl-istess mod il-mistoqsijiet ta' One News. Dan il-tender tal-Power Station ser jiswa aktar minn 200 miljon euro lil-poplu Malti u f'każ li l-Unjoni Ewropea issib li l-Gvern Malti ħati fil-proċeduri kontra il-poplu Malti jista' jeħelsa sa 400 miljun euro f'penali.